Fl-ewwel nofs tas-sena l-Bank of Valletta rreġistra profit qabel it-taxxa ta' ftit aktar minn 148 miljun euro li tfisser żieda ta' kważi 41% fuq l-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Fl-istess ħin il-bank irreġistra dħul ta' aktar minn 193 miljun mill-Limax li hija żieda ta' 21% fuq l-ewwel 6 xhur tal-2023. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbru r-riżultati tal-bank, iċ-Chairman tal-Bank of Valletta Dr. Gordon Cordina iddeskriva r-riżultati bħala pożittivi. Attribwixxa dan għal tkabbir qawwi u żieda fil-profittabilità li r-riżultat minn tkabbir qawwi fit-dħul minn tariffi u minn kummissjonijiet. Pożittiv dwar dawn ir-riżultati kien ukoll il-kap eżekuttiv tal-bank Kenneth Farrugia. Partikolarment tal-aħħar fis-self ADR kellna titjib konsiderevoli meta nkumparat mas-sena ta' qabel, kważi d-doppju tas-sena ta' qabel. So hemmhekk kellna tkabbir notevoli biex illum is-self totali tal-bank lejn il-negozji, lejn il-klijenti personali u dawk li qed jisselfu għall-ewwel jew it-tieni dar laħaq is-6.65 biljuni. U ovvjament il-bank għandu dħul minn dak il-kamp. Din iċ-ċifra tirrappreżenta żieda ta' 374 miljun b'livelli għoljin ta' tkabbir kemm fuq avvanzi tan-negozju kif ukoll dawk tal-beħ bl-imnut. Id-depożiti tal-klijenti esperjenzaw żieda marġinali ta' kważi 15 miljun euro li laħqu 12.2 biljun euro. Iċ-Chairman tal-BOV Gordon Cordina esprima sodisfazzjon għal dawn ir-riżultati f'xenarju ekonomiku internazzjonali dajjef u mċajpar b'inċertezza għal il-bank irreġistra prestazzjoni soda f'ħafna mill-oqsma ewlenin tan-negozju tiegħu. Dr. Cordina sostna li l-bank se jinstiga bidla fl-imġiba b'mod partikolari permezz ta' inċentivi ta' prezzijiet biex tissaħħaħ l-attrazzjoni tal-kunċett ESG li permezz tiegħu bosta negozji Maltin jinvestu fl-ambjent u fit-tisħiħ soċjali u korporattiv tagħhom.